Iż-żagħżugħ Taljan ta' 15-il sena li qed jinżamm f'iżolament fil-ħabs tal-minorenni fl-Imtaħleb Kors jista' jkun ta' theddida għal minuri oħra fil-faċilità. Dan ġie rapportat mit-Times of Malta li l-investigaturi qegħdin jissuspettaw li iż-żagħżugħ li l-identità tiegħu ma tistax tissemma fuq ordni tal-qorti għandu rabtiet mal-grupp estremista msemmi 764. Qiegħed ikun mifhum ukoll li iż-żagħżugħ kien fil-possess ta' filmati li assoċjawh ma' dan il-grupp internazzjonali. Kien dan l-istazzjon li kien irrapporta l-ewwel din-l-istorja wara li l-istorja kienet ġiet irrappurtata mill-Aġenzija tal-Aħbarijiet Taljana ANSA. Minn dakinhar il-hawn il-ġenituri ta' żagħżugħ kienu tkellmu mal-midja lokali u bekk identifikaw lis-żagħżugħ kontra l-ordnijiet tal-qorti. Iż-żagħżugħ ilu miżmum fil-faċilità Kors minn Mejju li għadda filwaqt li l-grupp li qed ikun suspettant li għandu rabtiet miegħu kien suġġett għar-rapport tal-Europol. L-Aġenzija Ewropea qalet kif il-grupp huwa ta' theddida serja mhux biss għall-individwi li jagħmlu parti minnu iżda għas-soċjetà ġenerali. Fost l-affarijiet li persuni li jiffurmaw il-grupp 764 hemm produzzjonijiet ta' filmati espliċiti, inkluż l-iffirmjar ta' violenza lejn terzi persuni u lejn il-persuni infushom, użu ta' droga, materjal pornografiku ta' minuri u abbuż ta' annimali.